L-Aġenzija tal-Klassifikazzjoni tal-Kreditu.Standard ikkonfermat ir-rating A għal pajjiżna filwaqt li żammet l-outlook bħala pożittiv biex Standard & Poor's Global Rating stess qalu li jistgħu jollu r-rating ta' Malta tul 18 il-xahar li ġej. Standard & Poor's issostni li r-rating mod iġi fid-dawl ta' tkabbir b'saħħtu flimkien ma' surpluses konsistenti. Bit-tkabbir li qed ibastru se jkun ta' 4.5%, l-esperti tal-Aġenzija tal-Klassifikazzjoni tal-Kreditu sostnew li antiċipaw li tkabbir f'Malta se jkun ogħla minn dak ta' oħrajn f'sitwazzjonijiet simili. L-istqarrija ta' Standard & Poor's tinnota s-suċċessi tal-politika tal-Gvern fil-leġislatura li għaddiet fosthom il-ħidma fuq id-deficit u tnaqqis fid-dejn kif ukoll riformi fosthom biex aktar nisa jidħlu fid-dinja tax-xogħol u r-roħs fil-kontijiet tal-enerġija. Il-Ministru għall-Finanzi Edward Cicluna tenna kif fil-fatt it-tnaqqis fid-dejn qed jagħmel differenza kbira. Issa b'mod assolut qed jaqa' id-dejn innifsu. U allura qed jagħti spazju iktar lill-Gvern biex jagħmel iktar proġetti, iktar jiġbed investimenti u ma qed jgħidulna x'dik l-importanti illi da jistennew li tkompla. L-Aġenzija Internazzjonali turi konfidenza f'ħidmet il-Gvern u tantiċipa li l-politika tiegħu se tibqa' tħares lejn iżjed konsolidazzjoni fiskali u l-riformi f'intrapriżi tal-Istat biex jittejbu l-ħiliet meħtieġa fid-dinja tax-xogħol u biex tittejjeb is-sostenibilità tal-finanzi pubbliċi se jkunu implementati gradwalment. Temmen ukoll li l-qagħda tal-finanzi pubbliċi se tkompli tkun tajba, b'surplus fis-snin li ġejjin. U filwaqt li tinnota l-pjanijiet tal-Gvern li jżid l-ispiża soċjali, inaqqas it-taxxi u jonfoq aktar fuq proġetti u infrastruttura, xorta qed tbassar li sal-2021 il-piż tad-dejn nazzjonali se jonqos għal 44% tal-ġid nazzjonali. Minnaħa tiegħu il-Gvern tenna li se jaħdem biex pajjiżna jkompli jgawdi minn fiduċja akbar fil-kamp internazzjonali, fiduċja li ssarraf f'aktar investiment u titjib fit-dħul tal-familji u n-negozji tagħna.